Irriżenja l-Gran Mastru tal-Ordni ta' Malta wara li baqa' ma ssolvix il-kunflitt mal-Vatikan wara t-tkeċċija ta' wieħed mill-ogħla uffiċjali tal-Ordni f'Diċembru li għadda. Il-Kanċilier Albrecht Freiherr von Boeslager tkeċċa wara li permetta l-użu tal-kontraċettivi bħala parti minn proġett mediku għall-fqar. Il-Kanċilier imkeċċi darant il-Papa li min-naħa tiegħu ħatar kummissjoni biex tinvestiga tkeċċija. Iżda il-Gran Mastru Matthew Festing maċċettax dan u qal li l-Kummissjoni hija illeġittima u saħansitra ma rridx jikkopera. Biex baqgħet għaddejja l-kwistjoni bejn il-mexxejja ta' tnejn mill-iktar istituzzjonijiet antiki fid-dinja. Festing qal li l-Kummissjoni li ħatar il-Papa hija intħil fil-ħidma tal-Ordni u akkuża lil membri b'kunflitt ta' interess. Filwaqt li l-Vatikan insista li l-Gran Mastru kellu jikkopera mal-investigazzjoni li għandha tintemm fit-tmiem ix-xahar. Xi ħaġa li Festing ma rridx jaċċetta u għalhekk telaq. L-Ordni għandha 13,500 membru, 25,000 impjegat u 80,000 volunteer. Għalkemm il-membri tagħha mhux qassisin jieħdu l-vot tal-faqar, l-ubbidjenza u l-kastità.